tijajt tijaw mjaj emi bezzina pasoltu minn fuq l-istazzjon tal-poplu tana kollu u anka dawk madwar id-dinja li seguna li mu mish ftit smash communications għal edizzjoni oħra tal programm kulħat jajt tijaw fejnin hendjukom u aħna illum senorukom Kem dak li najdulkom illisnulkom n-implementaw. Idbulna fuq għajt tijak.smex. E-gmail.com għajt tijak.smex. E-gmail.com uħossukom hilsa li tatuna li idejat ta'kom, l-rakomandazzjonijiet. Għagat għamlu suġġerimenti l-min t illi jieġi għaw u naturalment ikun fil-parametri tal-kondizjoniet ta' xandir li, qan, il il li, il li kun jista jiġi għawn, il-għalix dan il-program anka mill kumment li tibatulna irriduħ ta' ħak li jkun ta' kulħat. Pajizna ma jistax jibqa ikun maħkum minn dawn iż-żewġ faxex ta' żewġ partiti politiċi wieħed illi ġera literalment, bil pajis il għaliex et jati karrotti l nies imma il verità huwa illi il-massa et iżomma għalih u għannis interni tijaw għadna kif smajna profru bjaħar arranġament illi issa anka investimenti fil-marina ta' Ragusa sejkunem illi s min nis maltin prominenti fin negozju pero mill lista li fornewna biħali għal istan privata anka jem im politiċi imdefsin fin nofs u il-poplu irriti kun jaff eżat ċiħa tisir biħweġu, biħflusu bartu, bil-sinu bajizna għalli ma bil-malti jibdunna l-ispaga unkunu pupazzi bħala ċittadini. Aħna u ednikom il dan il-program ma rridux biss ma' nies li qegħdin fil kamera tar-Rappreżentanti u li jiġu għaw b'xi rappreżentanza tal-partiti rispettivi tagħhom jew tal-poplu. Dik tajnea et nistidnu nies illi jiġu rakkomandati jew li jidrilna li huma adekwati għal dan il-programm illi kapaċi jikkomunikaw kapaċi jwaslu messaċ, kapaċi kunu ċivilizzati ma xulxin mux bħal merħla amos li għanna fil-kamra ta' rappresentanti kif zgur uħut minnkom rawom meta sar xi dibattitu suppost bejnietom dawna, ħnizer e, iktar iġibu li l-om -um aħjar minnom. Imman nis liġu għaw rridu jajdunna kif jazbuħa għalek ħat jajtijaw, jirispettaw l-poplu kollu u diversi femiet illi għawn fil-pajis biex bekta bil-ħak mux nitkelmu imma najxu id-demokrazija, il-ħelsin fil-libertà tal espressjoni f'pajjiżna. Propju, il-lejla e tiftakru illi kullħat jajtijaw jixxandar kull narta ħamis fid disa ta' l lejl u għandu repetizjoni il-ħatt u t ukoll u kol fid disa ta' l lejl il-sibt joħroċ fis seba u nofs mbat għandu diversi repetizjoni jitoħra fuq l-ITV u l-YouTube. Pasoltu, dan il-program ma' jkun sħiħ jekk ma' nireferikomx għad-direttur zazuh li għandi Emerson Royal Joy Illuminatus Vella li jikkoordina dan il programm Il-lejla stidinna zewċ personalitajiet illi zgur ħa jisibu l-interess u l fasċinu da parti ta'kom għanna il-Norman Lowell il huwa il-fundatur tal-movement eh, nissaw najduru soċio-politiku Imperium Europa. U għanna wkoll sur Tonio Kalleja li għandu esperjenza wara l-kwinti fl inkwadratura u x xena politika fil-pajis illum nirreferu għalih bħala osservatur soċjali. Kif intom edin taraw, palissa jekk nifukaw anka fuq l europa partikolarment bil-gwerra għaddejja fl-Ukrajina, illi għalija et tiġi akkużata purament il-Russja. Il bil-incidenza tal-passa tal-Covid-19 u l-effetti drammatiċi li kella madwar id-dinja. Pero, ed-din jissemmu, u aħna ninkwadraw imħabba l-espansjoni ta' soġġet fuq l-Europa dik il-li tissejjaħ il-far-right. il li tissejjaħ il far right Organizzazzjoniet, movimenti dis, li juma jiddiskrivuħum bħala estremisti li ħafna drabi mux il-kas, madna kifrajna fl-Italja, per eżempju, il-partiti tradizjonali literalment tawom bissi il-poplu taljan u il-movement partit politiku Fratelli d'Italja e, immeċi minn Meloni, l ewwel mara. Presidente del Consiglio, Presidente del Consiglio u ja il-Prim-Ministru fi xena politika Taljana li ta' 45 sena fl-imkien pero b'koalizjoni ma' lega Nord ta' Salvini u anka ma' l-Forza Italia ta' Berlusconi edin jiformaw il-gvern fl-Italia. Fi' Franza di li tissejjaħ il-Far-Right minn Marie Le Pen. Kol impatt, u kol edda ta' għamel impatt iktar u iktar u kol reġa għamu dal bil-istupru u l-til ta' tifla ta' tnax il-sena illi jisemmew għal-ola, jow jisim Lola, illi ħadu li sem ta' din il-tfajla bħala l-emblema taħħom għala hemm il ħtieġa li kunem movimenti pal far right illi għandhom jigwidaw u jmexxu pajis. nara kol ġo l-Svizzera. Unbat immorru iktar viċini il-kultura ta' Malta l-Ingilterra. Dizastru assolutament fil-qasam politiku. Re illi aħna nireferu għalih pala ċali, illi muwiex den li okkupa dik il-pozizjoni, imbat il fjask fil-Partit Konservativa tlett priministri f'sena u issa l-ikbar ironija. Illi l-Ingilterra li xi darba fl-istorja kienet tippretendi li hija l-iktar pajjiż importanti u omnipotenti fid-dinja li kolonjalizzat l-Indja li l dinja li l-Indja farkita għax min hemmhekk ħarġet il-Pakistan fl-1947 u erbain, niftakru f'Gandhi, imma issa hemm propju Indjan jow persuna Ingliża imma ta' nisel Indian illi huwa il-Prim Ministru tal-Ingilterra. U allura id u ekkil fil kosmopolitanizmu Mela di differenza bej il-kozmopolitanizmu u in nazjonalita Allura għanna dibattitu interessanti xeċiġri fi xena politika, fid fi dinja imma partikolarment madwar l-Europa per li aħna membri u tal-Unjoni Ewropea, kemm nistaw, kemm nistaw nipritkaw u inxandru it tifsila tal-kelma far right il għaliex anka kif id-diskutejt ma' wieħed mill mistidnin per eżempju Meloni illi telet fuq il-karta illi hija tirrappreżenta rapprezenta ta movement tal-far right. Però ġiġa għale din li edha ma l-Unjoni Ewropea, edha ma nato naturalment, bellaw la 200 biljon li l-ekonomija taljana u xi biex najdu ek bwiet fi xena politika taljana u iċ-ċiriki taħħom tagħhom ħtijġa għal-jom u għal-għura dini għafarrajt -right, jow sempliciment użat il faċċata tal-farrajt. -right. L-istess Franza, l-istess e, Zvizzera. F'Malta, il-bnidem assoċjat mal far right Norman Lowell. Illi dan, per eżempju, najdilkom istorja għabel manaddu għalih, artiklu 82a tal-kodiċi kriminali, iġviri, kapitlu 9 tal ġit ta' Malta, inħolo propju għalih. Għax kienem żmien meta l-politiċi, il mesċeja soċjali f'pajjiżna rridu jaraw biex isibu skuża ħalli jitfaw il-ħabs fuq il-kunċet tal-hate speech. Iġifiri klim illi jinti mux dekorus illi tajt. U niftakar, sentenza wahda li ġit imposta fuq Norman mux għaxin stabħati u jina nafx etnajt, imma il-sentenza inkidbet. Propju biex l-Norman Rowe li -lu din għanda servi bħala xabla ta' demokle Il-xabla e ta' demokle kienet dik -ki xabla biblika illi jinti tittuqot attenti la li moment tista ta' fuqek u tiftaħlek rasek fit trejn. U għalulu, aħna n-tuk di sentenza. Mux għassabuħ ħati ta' xaħġa partikolari, imma biex jisservi ta' lezzjoni ħalli huwa jikkontrolla dak li għajt -ja u kif jajdu teorija li naturalment e, eh, jajtijow ma naqblux assolutament. li xaħna ah, nemnu li kull bnida mandu intelligenza illi esprimi dak li għandu jajt minar ma jweġġa, minar ma jajjar, minar ma jiprofa eh, iwaqqa id-dinjita ta' dak li kun imma ma jfissirx li dak li għandek tajt ma tajdux. U l-oħra għanna il-Tonio Kalleja li huwa mitla ta' dana l-istazzjon smesh u osservatur osservatore e, li għandu esperienza minn wara l-kwinti anka fil-politika u naturalment jatina il-kontributti u taċ-etijġri fil-dinja ta' madwarna u anka fil-Malta ta' għana fejnija maħkuma minn żewġ partiti li n-nis literalment xebaw minnom u irridux nħolqu informa ta' moviment biex jikolna vuċi fil-parlament għal-min il-vuċi ed tiju edda tiġi maħquma u anka imkisra ħalli il-verita u l-verita pura ma tuħroġ. ċaħseb Norman Lowell, fondatur tal-imperium Europa dwar dan. Norman. Thank you, Emi, ta' dik l-introduzzjoni. <coughs> Il-farrajt palissa, kif attent, is-sweeping Europe, everywhere. Pero, inutili tiħu issa a snapshot u tajt il-farrajt right et jerba. Xinu, what was that led to this? Irrit kollok sense of history. Għalex, jekk, int sens sense of history ma tafx il-passat, ma tifimx il-prezent. Da suġġet li nitkelmu. U iktar u iktar, ma tistax tipprevjeni il-futur. Mela, what led to this change? Il-far-right, brevemente, għax -ja -ja ma rreċna ti history lesson, if imni, it becomes boring. Kolloġ beda fil-First World War. Il-First World War, atlet miljoni battalje. bħas arras u verdun kienu jimutu l-700,000 fi t-lettijim inglizi, franċizi, belġjani, ġermanizi il-fjur tal-Europa, la ġoventu, Franza għadad Bate minnu minn dik il-conflagration Alek intliet bl-immigrati għax t-terra notena Frenchman Mela, mela dik bdiet minem gwerra fratricida għal xejn. Tu bullets Sarajevo, min jaf l-istoria, tu bullets xalu del ħuġġiġa Un bat ħamsin sena ta' Cold War. E fawni war, aħna l-fawni war min għalina, illi i, dik l-Ġermanja u Franza, affrontaw il-xurxin u għamlu sena, L-jitfaw il-blalen, il balloons Il-fowni war. That's not the real... The fowni war was 50 years that is shadowboxing between the Warsaw Pact and NATO. Atta si jħed jħildu, but they were not. Kinu em da z blokok militari l-objektif taħħom biex jżommu l, l europa prostrata, specialment l-Germania. Issa, tantu minnu da, illi wara li l-Voice of America heġġet l-Lungerizi kull jum bombardament biex ummu kontra r-Russi, meta daw il-pċieċen għamu, l-Amerika ma mleċeja, għallet il-Russi truċi kull jiftakar dawk il-films ta' tankijiet ta' għaddejjien fuq l-Ungerizi. Għalliex biex jħelsu minnom għax nazjonalisti. Kien jaqbel għal warsaw Pact u għall-Amerika. Kesk suħom l-istess it-Sekoslovakja dubċek. Bombardament il-Voice of America u mu kontra l-komunizmu. Kien jem dubċek beċu nieħor miskin. Daħlu r-Russi bit-tankijiet u da, da, da xamlet l-Amerika, ma mlet xej. Helsu min nazjonalisti, that was the object of these two blocks. They were shadow boxing. Xġara, li dil-Europa di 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 merkantili ta' Brussel, mi xej, xlif, en appendage tal-Amerika. L-Amerika mux det wholesome young, poplu wholesome and healthy. The government of America, li hija minoranza esigwa, kull ħadd jaf. Ma nidħelux fiha. bella li hija appendage ta' dal-Gvern Amerikan. Appendage. U issa il-Gvern Amerikan Eti keskes il kulħat biex jirġa jkonna World War III, l world... world War I, World War II, illi kienet assolutament gwerra insensata, xi darba nitkellem fuqa, ek joġbok tistidinni, meta kienem dak il-kriminal, l-ikbar kriminal fl-istoria istorja tal ingilterra et nirreferi, of course, għal Winston Churchill, illi da assolutament rriti kisser il-poplu ġermanis, il-rifiuta 32 peace offers da. Issa da, wara ke wara li l-Inglisi, marru bid-dajes bil-Luzzi, al ta’ħt bis, il ġermanizi għallu maħna marridu xniġġiddu maħkom. Aħna għanna 12 divisions at your disposal, biex niddefendu defendu l-Kom da kontra l-ġapane, and so on and so forth. I Second World War kienet insensata għal-xejn, għabba dal-bnidem biss. Next time li t-istidinni għati l-background għal li Issa għati la parola l-Tonio, of għan veri. U għara inkompli, għara għaj Second Intervention, ek kunem ħin x prevedi għal-dar-right wing nel-prossimo futuro. Għasa diktat interesat. Neringrazzjaw ke Nomen fit-tini interventijak nishtu u kima li tifoka fuq dan il-kunċet tal-far right u kif dana nistaw naplikaw għal Malta u għara għaw dan il-ferment il-li pajizna għandu jkun kozmopolitan meta jijim għabbel ma dawk il-li jgħidu le l ewwel Malta tal-Maltin u lawċine imbat min kunaw, għaw. Mux nibatu barra, imma jrit għal regolamenti tħana. U propju bidin il-tema, Tonio, fil-wat li nil-ak, fosna, li għandek għafna esperienza, anka fil-qasam politiku, lokali, partikolarment nifem għal-partit nazjonalista, kifet l evolvement tada pajizna, sirna indipendenti. Meta sirna indipendenti it-tnejn li għahna niftakru għal-literalment konna blata fis 62 qabel sirna independenti l-ver beda jiprofa jibni l-commercial partnership ordinance għallin jibda jkollna kumpaniji, soċetajt kommerċali, għalli biex nibdaw l-kommerċ u ma iqpawx fortizza. Sirna independenti daħlet eventualment fil-liġi, naturalment snin wara, il-company law, spiċaw il-lum Malta mimlijin mux bis e, kumpaniji imma sfortunatament il-poplu ta'na issa ġiri dot il-li ikkontrollat maċriki ta' negozjati u negozjanti il-li il investu pero il-poplu issu sejjel l-ura għal żmien il, -poplu il ma jista' għamel xejn hlif juqot addettat ta' dawni ċriki. ċini malta tal-lu? Mela, Il-Partit Nazjonalista għamel dak-is-snin kolla fil-gvern wara l-87. Kien hemm dak-iż-żmien qed inkompli nevolvi bħalma għal normi però storja aktar reċenti għax min ma l-istorja ma jafx Kif taqblu fuq għandhom it u żgur se terġgħu tiġu U il-Partit Nazzjonalista rightfully 19, dak iż-żmien tela fil-gvern kellek il Ufsud Bonnici, li kien Prim Ministru il kważi kważi tomi tal-parlament l-nazjonalisti ma x ġlieda ġifiri li jirbaħ l-elezzjoni. It was ka time for change. Ka Pero Karmenos Bornici, Tonio, kien hemm il-sum mill-1984. Emm kompli. Kien il-bnidem il-li għatma kellu ambizzjonijiet li rritin si prim-ministru bil-fors pan mandom illu tal-lum. Per eżempju, palma ma meloni. Sejna il-meloni. Naprezza, fit-2014 kelli kolloku maħħat lajt l-Italja ġifiri normin semma xejn, il l-Meloni iju salvini vlaqqa wahda naraw change ġew radio controlled mill-Unjoni Ewropea daqqa wahda mu far far-right vera fl-Italja fuq l-news tal se sessiet jajdu li ingannaw ħafna mil-veri rajtists. Iġifiri għandi dubju li kella s elezzjoni jissa l-Italja, iġibuġ dawk in numri jarġaw. is sej minn iġet najt ek il-PD ta' tal-Italja, x naħseb il-PD u għal-iktar partijt li għamil ħsara l-Italja f'dal aħħar 20 sena. Speċjalment meta ħelsu minn prim ministri li kienu għet jamlu tajjeb biex daħlu nis li ma kellomx esperienza u għamlu affarijiet li kullħat jafu maġi italjani għaw bibu għadba Pero għen nitkelmu fuq Malta. Aħna interessana minn kif ħatiġi mill quta Malta b'dan il-sort of ta' sweep of the far right. Malta bħalissa manniex far right. Manniex partit jirrapprezenta l-far right. Hlif laqda li għandu Norman u xie partit iżar bħal dak li konta miltien, mumiex far right. U l zuba ta' far right u ma' right centrist propja, mumiex far right, Iġifiri. Jiena naf desktop, Na, u għet għax jena nafċert, per eżempju, l-Normin, zgur, għax l-Normin nafusew. Iħob dawk l-ideali soċjalisti l-ħaddim elevaw. U ta' uħda biex jimraħ u biex jiex daċenti. Allura, l-extreme right ma' jizistix emmek, għax l-extreme right kim mamul, l-ħaddim użaħ biex jahdem u armi. U zaħġetta. Pero naħseb jienu normi, naħseb anka ti naqblu, jissa in novetza u għax ġintom it-nejn tal-muni. Naqblu l-kol, naħseb, illi ċertu għaffarijiet tal-rajtu matajbin u ċertu għaffarijiet tal-soċjalizmu matajbin u koll. Allora l-akwa politika li stajkollok f-Malta uwa emerging tadaw it-nejn fl-imkien. Ġġara? Meta kellek il-ledi fene kada beda jahafna, ħafna fċertu konservatizmu ma kienx ma kienx ma kienx bżon nu għaw Malta. Il-bidla ċertu libertinaċ illi per eżempju t l-price control Malta, għat ma kienet tajba għada, għazina nkallum kifini. Il-prezzijiet irridu jġi kontrollati, għalix? Għax jiddispjaċini najt, għanna ħafna nis li kważi kważi, u miex nis, kif jara il ċans li jaħtfu, jaħtfu, jirridu jaħtfu, iddu jibbellaw u l-konsumatur, għax jimbiss nġibu dal-prodott mela jkollok ħalsu għek tridu. Di għend rizaltu l-ħaddim ħafna drabi u l-marra tijaw, jotfal tijaw i batu għalix, għal dak il-prodott ma jistax jaffordjaw, ju biex jishtru għekollu minnaqsu mill-edukazzjoni, mill-ħwejjeċ, mill realtajiet tal ħajja li għandhom bżon. Emmek edin Malta u palissa et jużufru dawn dawni innis tal business semman diċej kontra l-biznis, je imu familja tal businesses ġifiri. Billi, anka pakket butir, jamlu l-ek kważi 4 euro, fejn jina għadni ġej mill-Italja. Istess prezzijiet li kienu s-sċur ilu għadhom l-Italja, mux vera molewx. Għadni ġej minn emma ċartijem, jenu rajtom il-prezzijiet, għax kważi kważi t biex nara daw l-affarijiet. il ristoranti u ma 20-30% in asmentana. Fej, sena ilu kienu għalla pari. Għalfejn, għalfejn għetna għamlu għek. Għet tal-restorant biex in nizvera ma jmorru, xum paterba minnom ikollom jgħalqu, jgħajdu l-metu bil-ġuħ, jgħu morru l fuq il-vjerno jgħidu l-usma, t-naċa ħagħi r-rezultat tal-pandemija. ħafna minn riżultati li għalu li kienu tort tal-pandemija kienu invenzjonijiet, kienu skappatelli biex nakkwista. U l-gvern jew għalijom, jgħu kien soċi maħħom u dijom. Għan interropi fuq dan, E, tonio għabel nerġan għal nomen. Fil-fat, għadni kif semmejt fil-introduzzjoni, issa ħarġet illi e, konsorzjum ta' negozjanti maltin, dak illi huma deskritti bħala the fat cats, literalment, dawna ħadu. Il-Maltin ħadu il-Marina ta' Ragusa fideo u ġiċa jem proġetti li kunem katamaran, pero beyond dal proġetti, ovvjament se hemm il-facilita ta' tajottijiet, ta' innis li huma benestante, illi sejrin emmek, ħaj jimbnew bini, u em imdaħlin politiċi, mussten semmi smijiet, pero minna għun ufti ġemat uħra, intuħom il-lista anka tal-politiċi lokali illi huma involuti. Dan biex najdu ek l-Inglisi għandhom il-kelma incest. Eh? Ta' il-politiċi u dat tip ta' negozjanti. Umbat partij t-laburista fil-gvern. Kem tile fil-kredibilita' il-poplu f'daw itċ-ċiriki meta' aħna rridu illi għalmenu f'pajizna ikonna nifskif għed t-deskrivi jint biex E, Wiġibni għaldi, għabel ma naddi għal normen u l-implikazzjoni t-tada. Ta mela, uh, iż-żewġ l-lum, u għed l-għadu partit nazjonalista, u liħor laħdu partit laburista, għanzi mandom xieqs xejn, memx partit laburista, memx assoċjazzjoni li je u memx assoċjazzjoni li nationalist. Nationalist fisser li j-inti għandek għal bek il-pajizek, nazjonalist, li, li semma normen l-għawil nis illi li l li poġġu l-patrija, l li poġġu l-Malta, u Malta l ewwel lo qabel kollox. Fit teorija ma nafx kem se, se, se ma hija verità, min tof naħseb kien l-ikbar nazzjonalist li, li kellna Malta. Ekku bravo. Il-Partit Laburista illi tradizzjonalment jien niftakru it-targa tal-ħaddim jipprova jagħti l-paga li żgħir mhux lil l qed jaqla l-mijiet tal-eluf illum ġejna. Jekk jiena miljunarju

Morru tal għallaha, morru għant n-nis li il l-ħut. U saqsu għom, minn għumma n-nis xur l-ħam u l-ħut. Dan affarijiet li jenna għom ta' kol-jum ta' nir-ingrazzja il-kreatu, li ma' konċ ma' biex n-għum għet minn dawn, imma jenna għal dawn il ħos għalix. Għax ħafna minnom, jaqsmu miħak, id-dwejja, jieġib nidam ġol pjazzja li ton, għasandi biex jenna il-kera da' xar u jkun diġa għabes nofs xar, iġifiri diġa e għad blura. Ta' u farid li jtijġru ta'. Grazie ħafna, Tonio, u dawn il-kommenti li dar program e, mux nieħdu pjaċir imma b'attenzjoni nisimaw u nirriflettu il għaliex jekk min qed jaspira li jkun rappreżentant tal-poplu u jkolli naqbel ma' Tonio rappreżentanti tal-poplu ma' għanniex laqi laqa għanna fil-parlament, parlament ta' li ma' jitkelmux, għax jitwerru. Imma Norman, issa għaw fejt itħolinti, ma' li semmi Norman l f'dan it tikka ta' pajis illi għanna, għapart il-ħafna jafu li inti ta' kultura kbira u li taqra, Però kif għal Tonio, jajdu imma Norman Lowell, waħdu, Wahdu, xista huwa il-fulkru tal movimenti tiegħu, però jekk il-poplu jgħid isma' irritnati fiduċja f'dak li qed jgħid normin, għax minkejja li kulħadd jipprova jew għaċċajt imma hu għandu qed jgħid il-verità. Di kif se twieġa paljar? Kif il-poplu tagħna qed jiġi affettwat? Thank you. Dil bicċa xogħol li semma u inti Illi għanna zewġ partiti li saru ujħed, telfu l-identità oriġinali, di għeda fl-Europa kolla. L-Italja kienem pannella, kien l-ammukkiata. Memx differenza bejnietum. <coughs> Pal-Malta. Tant memx differenza bejnietum, tant du the sejn bed dat-nejn. Illi, u jħetnafu jen ma' votax fl-ħar elezzjoni, zamme l-vot. U ra' l-ministru li s-soltu d-għem jivvotaħlu, għallu ministru għara għara. Ma' votajk li għekx li d-darba, għallu għammet it tini għost proset. La' u għalli ma' votajk l-oħrajn. Ġaħan, għed tifem. Iġi dead politically minn ma' jivvotax. Issa għaw partiti zar b'deja tajbin li huma center right biex naqbel miħad. Center right. U they're doing a good job. Aħna, we try three times għal Malta, għal ġenerali, inutili, inutili, għax il-poplu dak li ju, mux evolut. Għax zammew il hek partiti hekk iriduħ. Aħna biss għax intaq sejt nixista Norman Lowell. Jiena jekk dal-poplu ipoġġini Brussell jiena til hemmhekk of a Europe of regions and peoples bej iċ-ċenel u taqta mill-Lituania l-isfel hemm 397 regions. L-Italja il-ġermania, ma nafx kem. Aħna rridu Ewropa fejda r-reġuni jisibu der feet. Un-nazjon, il-the country, subsides. Pero r-reġuni saj u fri, jisaj kullo reġun. And they are very proud il reġuni aħna l ġobontana parmeġġano, li horanna l imbejt l il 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 l-oil bħal ta' polja massi bumkir. They're very proud. So let them be, let them excel at what they are good at. And let the free play of forces, competition amongst the regions. It's a Malta għanna sewċ. Reġuni, Malta u Desh. il Meta karmenu mifsud bonniċi għal-lawċin, jistaj u reġ kem insulenta, kem daw, he was right jasra, għandhom l identità taħħom dawk. Lawċin, għal sa tamlu en pela gobla identita. Eġu fri, karmenu, in a sense, believed in this regionalism. Issa, mela Malta tista ta' ti l li jahna nsejhu la' Nova Europa, a new Europe. dill l li ħarġet vil-humus ta' Malta, the sacred island. Di li -is sa' ta' Malta u l-movimentana san salvaw li di l-Europa merkantili. Dittatorjat narawum, om zew meg biex ma nsemmix. Ta' twerwir, wahda għalat ma nafx kem kommission mil-ġebs, miljoni u l-ohra. Tritt mar ma' Russja, ma' donna, tritt twerwir il-Russja, tritt 팬... twerwer il-Putin, jahaz. Allura, san iġkupaw għad di l-Europa għana. Li noħorġu mill-Europa Malta, kon tutto il rispetto uh, Tonio ija illuzjoni illuzoria puerili kif trit toħroċ mill europa meta Malta edha 60 miles to the south of the Tunisian coast mela di Tunisia u Malta edhaw with the southern Malta i fellus i pespe suadu kukudrilli U min sa id-defendina Malta min? Il-bombardier spiru ċefaj? Dak sa jiddefendi l-Malta. Min? We have to remain in Europe. But I agree with you, Tonio. Not this Europe. Because this is a mercantile Europe. Meta saret l-Europa at inception. Meta... Il-piramid għamlu għab topsi tervi. Għamlu l-ekonomija fuq. U l-politika, isfel. ek, aħna sana il-buħa dik il-piramid, u natu um, faxesh, spiritualita, alta kultura, alta politika, e ekonomija, and so on. Iġverijin, rrit li malta teqpa f'l-Europa, I believe in Europe, but not this Europe. We have to change it. Ridondaro della Europa mercantili, un colpo di timone ai dottaliani and that is why Norman Lowell, not is appealing but is standing for the MEP elections only, Ashnaf enough in the middle belt. It it's impossible. Lowell is an with no sense of history. If I Għat ktib daw, dana tabib specializzat fil-morliti li horra. Dada jara u s-sillabus, avukat, u t-naw sensu. Inti jemi, jure very well read, da, rajt il-Bagavad Gita. Keme fil-parlament li qraw il-Bagavad Gita. Ktib bħal dak, sakru, esaj kredbu. Għat tifem no sense of history. Għanati ċansil Tonio, please. Nħi għrazzjaw il- Nomen Tonio, nerġaw nifukaw fuq dan il-punt illi semmejt inti li ovjament jarax ħafna lil-poplu tana li xeba minn dawn iż-żewġ partiti, partit laburista u partit nazjonalista. Pero għanniex e, dak il-movement għawi bizzejiet il, biz il minkejjat gergir tan-nies l-uniku l-uniku vuċi l-instemat li fil verità kienet jekk nieħdu l-axar elezzjoni bej 60 u il-li għazlu il-li ma i-votawx il-mittelf li għazlu il li il ma ivvotawx, e, il mittelf li fl axar elezzjoni għal-parlament Ewropew ma marrux i-votaw -iv u għamistenni il-li ħajkunem numru gbiru kol il-li bi-protesta ma jmorrux għal-votazzjoni tal-Parlament Ewropew. Mela, innis dizilluzi mi jekkim sejħin rappresentanti tana. Mil-kumidjanti fil-politika anka uħut mil-ministri illi għavġu iberf u flus il-poplu u mitta tistaqsijom biex jgħatu soddisfazzjon l flus il-poplu kif et jintefqu daw barroganza kbira għajdlek. Mux fin teres kummerċali li nikxaf l-arranġamenti illi etnamel. Il-frazi latina hija kuo vadis fejn samorru Tonio u kif il-poplu tana jistajati talima minn arman kisru id-demokrazija lill hekk sejhin politiċi tana. Excellent. Mela, normi l ewwel il-ċita, bniedem il-li ma marx vota. Meta inti ma tmurx tivvota, qed kun stupidu u injorant, U idiota u koll. Għax jekk inti ma taħmilx il-Partit Nazjonalista u dejk il-Partit Laburista, si partit żgħir ieħor li forsi hemm xi ħaġa fejn qed tara xi ħaġa tajba. U om U bekk tkun tajt risposta lill-Partit Nazzjonalista li inti ma taħmilx. U lill-Partit Laburista li qed idejqek. L-istess l nazzjonalisti għaw nazjonalisti li ma il-Partit Laburista jina din intaqa' ma nisallum li jini il-mintof qatt maħmiltu. Jien il-Karmenu qatt maħmiltu jina daw n-nis ma nistax nifimum. Għax jina tal volja kont nazjonalist. Ma kont nista il- illi ma kontx naħmel il mintoff Jina il-mintof kont narraħ b'nidem illi kien il-leader tal-partit liħor illi fej għamil affarijiet li ma uġbunix. Għatt kontra imma mux personalment, imma fejn għamil affarijiet tajbin. Faħħartu, anka barra minn Malta. Jina minix jittib tabdi dem l barra minn Malta. U għax ma konċi nżom ma karmen jom ma jew ma jom ma xaħat minn għom murnajt. l-lum ma jien l-lum. Reċenti għalli xaħat għalli l-Prem-ministru taqom jaffeċu Il-Prem-ministru taqom għatlu ma jaffeċ taqbal taqom. Gdibt, għit bal bżon. Għax fil fat veret jaff, buxet jaffeċ. Għi, fi xibka, daħal fi xibka, pal ma daħlu t-taljani u kellom jazlu Prem-ministri liħat ma vvotalom biex meċċew il-pajis. ħagġa li ma nistax nifhem jiena kif tista tkun ġod demokraziji. Għax daw laqqas iġifiri l-iktar demokrazija antika tal-Greċja, ma kien permessi bil ġibli l-dak, u tajli da prim-ministru, iġifiri jen nista. Teoretikament, kiku għandi l-poter, najti jen l l-law l-irri ta' prim-ministru. Bli ma jiet. il-dragi, bnidem mill li fl-istorja l ma kienx xaqqaddis, bnidem l-li meċxa banek, li kienu mdafsin f'taħwit serju kbir. Għal Mario Draghi. U mill-gbarnet. Sawa, u għanka li liħor li kellom qablu, ftit qablu. Iġifiri, mażul, literalment minn Brussel, minn erba leaders li ma vvota li għom U li ma nistman id-deħax najt illi il-finanzi ta' Brussel għatt ma ġewa u għal 26 sena. Imma għabel kienu għu

Id-babis ta' dawk tenfuq li ma' jippermettux li z-zajr Għara ma' jikunx jemxie ħaddim ta' u jamel xaħġa, għax daka ħabs, u multi, eccetera, eccetera. Kem ta' f'gbarat? Li għahlu għaw ma' ta' ta' xie politikant li għat u il-ħabs? Mill-indipendenza għaw? Naxseb, kenna u jħed, jow u erba li għamlu għafna f gravi? Le għaw Malta waħħalna primi mħallef l ewwel qabbadna min taħt min jaqbat miħaw un baħt irridi kolajna primi mħallef illi kim bridem serju u kim bridem miskin li waqaf nasa nassa ta' nazjonalisti dek sew daħnu l-pajis li għanna u l-poplu għara għankali mħallef bat-tihla għalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħalħ Kem għamlu ministri ħafna għar minnu? Kem għamlu anka, anka segretarju parlamentari għar minnu? Muxa, muxet najt li għamel sewta? No, no. Nienta daħari. Għanzi, <coughs> minn jamel għazin għandu jħallas. Pero mux nħent ħent pikkja l-min dawra għu għaxħal. lum Għaw minn jtetella postijiet, fej, per eżempju, l-inna stess, għallu n-nomela, tagġdin ġuħal baltsan, il-ġonna u l-orti ġuħal baltsan, għattar tuħallija ma jintmissux. Ridna namlu garax u storda meta nħarqiet inna l-fabrika ħna emmek fin 1989. Ma permess, għax il-mepa u mux. Għaf, għaffariet, autoritajiet, mux tal-ħabba għots, laqqas ħabba għax laqqas ħabba ma jiswew, inqas minn ħabba. Kolla manifatturati biex jgħinu, kif tajt inti, iċ-ċriki ta' ċriki. Għazzafna, Tonio, Aħna nirrakomandaw intom in-numru enormi li qed taraw dal-programm. Mhux għax aħna ma xtafu li dinja il-vuċi tal-verità u aħna naraw anka meta nistiednu xi membri tal-Parlament assolutament ma jridux jersqu jekk jgħidu li isma' rid inkun minġej. minn domanda X'domanda saqsini u nagħmilhom għawn id-domandi uħorġu kif jiġu impromptu għax aħna nemnu fil-verita. Nomen, għax il-ħin jibda jgħatisir. Inti l-aspirazzjoni tiegħek għall unjoni Ewropea. So U għadek kif s-sirt li taqbel li hija organizzazzjoni illi, illi tinten. Jena li zort Bruxelles Eh, diversi drabi u, u rajt kif jaħmu l-Konsil tal-Ministri u kif taħdem il, il, il kommissjoni u l-impotenza tal-Parlament Ewropew imma il lussu il-xalar, il-lob tal-karamboli li bejn yeah, l-istess membri tal tal-partit tal-Parlament Ewropew. Dana, aħna nafu anka issa waqt il presidenza Maltija tal-Parlament Ewropew. Naraw li innis kif qed jajtonju ta' ċiriki ġo ċiriki, jiġu maħtura dak direttur ta' dak l-appartament u l-grupp u kumpanija. Iġifiri, 500 miljon ruħu iktar li jirrapprezentaw l-Unjoni Ewropea u maħniċ nsemmu il-miljoni ta' immigranti li infiltraw fl-Unjoni Ewropea u qed il witx tal-Unjoni Ewropea u ħadd ma qed induna. L-iktar eżempju klassiku issa huwa l-Ingilterra. Da kif taraħ fl-assiem tax qed jiġri jew xista jiġri f'pajjiżna. Jiena you kpejt know, kważi, it, it was heartbreaking meta l-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat waqt elezzjoni he was a master at communications, beda ir irridu Malta multikulturali, u tara warajh, ġuvintur u xebbiet, iċabċfu. Et iċabċfu għal multikulturalizmu, ja stupidi, dal-futur tal-wax li sajkolkom. U ċabċfu, it's your future after all, tħallu min jitnejjek bikom multiculturalism never worked, hasn't worked anywhere. Semmejt Sweden li il-right wing ti għaliex ti la Sweden. Għax għandek huge parts of cities like Malmo, which is no go area għall-Ewropej. Laqas il-Pulizija b'żewġ karrozzi jridu jmorru l-Pulizija mhux waħda għax jikluhom. Dat ridu għalek ċabċabdu. Arra da, xej, l-innoċenza, l-injoranza tal ġuventuru u xebbiet li għanna, li t il -ain. But there is a ray of hope, għax jena informat xe tiġri l università U fl università I am told, illi l-Universitarji, l-studenti validi, imxebbajn kif attent Mis-sewċ partiti, dej kant stende, minem favur il-partiti dal-manafxja id-dullom. iktar studenti at the bottom of the class, dawk iħva, dawk mal-parti, daċ ħem jistawizibu xaħġa, dan abħal union, kulħat jaf, il union l-iktar ħaddi maħazzien ma, ma jaf jamel xej, şey, ikun s-shop steward tal-Union. Għax ta' kjaf, e iċewwex, Iġi veri l università ċe un kambjamento, which is uh, very heartening. U jena għandi fiduċja illi zazax iktar ma jedukaw ruħom. Eh, they're going to shake off the two parties. Memx jena kont denigrat, vilifikat, għal-snisħaq. Pero today jiena kienu jaqsmu trij. N-nis inkun għaddej fuq bankina, marra bit-tifla t-ġbidaw taqsamit trij. Għra x-ignoranza. Etni ġilet tifla U today it's not, it's... Rivers, ikonu fuq dik il-bankina, e sull il kel E tifem ċe un-kambjamentu. ċe, pero, i-soluzzjoni għal-malta, mux mil-parlament in odeli, min Bruxelles, u Bruxelles man 20 right-wing parties, m 20 right-wing parties, il-jekina dodaw, ikonu e l ik bar-block il-kompitu għaj u li nati disunifying unifying idea l-daw, għax daw, l-adu moħbi, etern, implakabli, letali, sa nel prossimo futuro. Bda right wing, sa jidri L-Ungerija għada għada il-rapallo triti ta' 19. 19, 19 għax dik il-bicċa ta' Czeko-Zlovakija ta' għana il-Romanija trid bicċa mill-Polonija mil mil dik unud. The, the, the of it all. Daj saj ħarġaw iġel duna dan nis. They will do it again. Dik l-importanza ta' Malta illi we're going to give a unifying idea illi dispet i-nationalism we turn it into a supra-nationalism illi l-Europa tkun il-patria tana uh, Europa patria nostra għanna l-inno tana tal-movement li Dik li sanatu l-Europa għalli ma jidġilduġ bejnetu from the channel tu Vladivostok. ringrazjaw, ke nomen niprufaw nifukaw fil-partit konkluzivi tal-program għalna bisftit minuti għax ovjament il-karita tibda ġodarna. Rridu nifukaw fuq Malta. Unut li inħarsu l-bot meta għanna tant taħwit ġo pajizna. Issa, Tonio, fil-fema tafna Maltin u ma skandalizzati u jien apertament etta il-kretin il il-ċuċ li għamel dil-liġi għandu jindbati l-ħabs. Sowa? Meta tefaw, tnax il-mara fil-kamra tar rappresentanti tana li maġewx eletti, sempliciment il-għalix kienu nisa, iġifidi diskriminatorja di kontra l-Kostituzjoni ta' Malta, u kontra l-kapitlu 319 tal-Konvenzjoni Ewropea, tal-Liġi ta' Malta u kol, daw edinem purament mumi joqodu fil-filleri ta' wara fil-Parlament. Meta tiġi okkazjoni bħal baġit, kullħat timur bil-lipsa u bil make biex jidru intelligenti maħal u opinjoni mandux u dina rridu namlu superimpozizjoni tal realtà f'dan il pajjiż kif għal nomen illi ħafna mizzar tana assolutament ma jaqrawx man doms font tal-klassiċi, tal-kultura grega, tal-kultura latina u għallura biex najduwek niħdu pjaċir nomu skużawni fil-ħara tana stess. Kif, kif sendakru fil sens ta' patriottizmu. U l l-importanza illi minnar ma tkun taf l-istoria li ħad pjaċir, intom it-tnejn enfasidżajtu fuqa, l-importanza li nkunu nafu l-istoria. Għanna za laqqas bis jafu minu mintof, aqqas jafu minu borċu l-ver, Nistawna naslu iktar minnek, mus semmilom il-Pawlu Boffa, jow il-Manuel Dimek, da da. Kif se għamlu biex tiġi kata anka dak li għal normi fuq livell partikolarment akkademiku fl-università illi minar kultura, minar arfin tal-istoria exactly. u minar ma jkollna l-fema tagħna biex nikkumbattu il laqizmu li hemm fiċ-ċiriki ta' da żewġ partiti politiċi Malta ta' bil timx il qudiem Mela, il dawn in-nisa li ġew speċi ta' koopted fil-Parlament hija passażata lid-demokrazija. Of course insult lil-vera demokrazija, li kiku kanna prim-ministru jow leaders tal-partiti li vera li dira u n-nisa jem kienu jitil uma mill parlament u jilħak mara jikob tja mara prim-ministru u jilħak mara leader tal-oppozizjoni il-leader tal-oppozizjoni li għanna li kiku vera imma u Ma ta' rax, il-posta prim-ministru, il-posta l-lider jien, ma ta' daka' s jien, U għel-djat mal-art u għalla besi minn taħt patatti. il-parlamentari li għandhom il maltin Erba wise people li tnejku bik 24 hours a day, 7 days a week, 365.25 days a year. Għax s-sena fija kvarta ġurnata maħħat maħafu. U fjam tkun xieħdax il żekonda Maħdi ħat Għal maħma jafux ħafna f-farijiet ġara fl-ewel gwerra, għaliex bdiet l-ewel gwerra, għaliex il-kavallieri ġew Malta, per eżempju, ħafna minn jessek kisas, jow, għalfej ġew il-kavallieri ġew Malta. Naħseb nik garanti l morru għem barra, għanda sorti nsubu minn għaxra li għaf ħaġa. Issa di l-istoria ta' Malta li suppost tal fl-iskejjel, bħal ma jena u għent tal-limnija, u meta t-tal-limma naħseb t ġurnata tal-mewt tijak. Sawa, dawnu ma il-parlamentari iridu jitnejlu bin-nies ta' li ġewaw u jgħidu aħna għandna elettorat intelligenti. That is the largest, biggest sick joke li jgħidu l-parlamentari ta' għana f'Malta. Ma jindunawx li jekk kemm alla sema qed jgħidilhom jien la tasal is-sija tiegħek tal-jettitnejjek bulidi. Jekk Emma la sema u għahna u liħdu. Għaxina, nammetti u koll li għaw nis li ma jemnuxu, dawnu ma nis, li ridu neħxu maħħom. Minu għati u mandu xejn minni sempliciment jahseb li memx għalla. Jina naħseb diversifikament, jina nemmen li jem kreatur. Xismu għatma għalina ġifirja jemmek l-lut lom raġun. Illi għajdu dak li mandu xisem ma semmek inti raġun l-lutin. Għax il-pija kienu jisom il-partijti ta' Dem mejlu bin-nis. bħal sandom u jħedet jitmejjel, bla' Europa, għet ikun il-pupazz min arma jafu tal-Amerika u ta' sħabom. Tal-biki. L-skjavi, daw kizzewx nisa li semma normin l-għowil, lu għahda t-għu l-fluss minn korrotta u l oħra Il-raġel tagħha għamel kemxa Thank you, Covid li naħseb kienet l-esperiment ta' Obama fil-fat, jien, nemmen, jajdu li teorija dik, teoriji fil matematika mnalla jkunu maġi kalla ma t-għaddiġ mill-leżami, konspirisitiris. Pero kem sirna nafu li konspirisitiris, un-bad, bil-mot il-mot saru l-veritajiet tal-fatti, u dok li kienu jipredikaw d'running running truth, Armenia. Demokrazija, illi per eżempju, fuq iċċennis ta' televizjoni tagħna ma tistax tara l-arti netwerk għax dak giddieb u qed jgħid il-konferenza informazzjoni għax li poplu ma jridux kun jaf the other side مالا, of the coin ma jimurx jibda l-popli iduru kontra l u l-poplu jibla. Dik id demokrazija rajt. Dik hija d-demokrazija li għandna f'pajjiżna. Ħanajt punti ieħor qabel ma nagħlqu. Il-popolazzjoni ta' Malta. Il-vern li għanna ma jafx. Jgħu jgħu Malta jgħu Malta jgħu jgħu u jgħu jgħu bil Ejja u buġibba ġibba ħilaxija. Iftaħ bib kif jidla fit-tminja u n-notaw n-nis jippassiġġaw fuq il-bankina. Ma tarax malti barranin biss. Barra, ma semmux għedna jibbu buġibba biss, ta' tista' fil-frat sliema. slima, s-san kawdex, ħatfu u koll. Il-Maltin probabilment diġa għedin f-minoranza il-Maltin li mwildinaw minn missir għom Malti. Diġa, imma ma jiridux jajdu Sekretarju parlamentari li għabżit lu għal 5700.000. Għaj kolli, najdle grazzi, Tonio, il għaliex id-direttur qed jajdli, il-li waslin dal-ħin biex. Għand kompunti validissimi, jimmux moderatur għawek, wieħed minkom, il-għalli xnikkondivida ħafna minn dak li qed tajdu, pero nerġaw nil-taw zgur, Tonio, għallin titkompli fuq dawn il-punti importanti. Nomen, ifokali fl-axar telegrafikament, fl-axar ftit sentenzi, in nħedġukom biex tigbu fajt tijak dot gmail.com, dan il-punt biss, illi Tonio għadu kif semma, xtara uh, buġibba, xtara fit-toru, tana għalu li il-ħamrunu l-marsa impass bil-lejl għax propju ikun mimli b'nies li mux ta' nazjonalita' Maltija u xaħat għam u ħolom jekk xie darba għaxi kolna Prim-Ministru mis Somalia. Sentenza wahda dek Molta is being taken over għat jihduwenna min taħtħalqna. u l-Maltin ma jindunawx. Kienu mwissijin et safi 20 senilu għattilom ġej daħa il-ġaħan. U fuq dik nota ħannan u edukom il-li inkomplu b'din it-tema, nishtiju nisimaw il-reazzjoni ta'kom. Jinn għan ringrazzja lil Tonio Kallejo, servatur Soċjali għal femit sinċiri, onesti, imma il-li huma veritali ed najxu l u naturalment it-tifsira li tanna n fuq il far il-movimenti u il-punti ewlenin fl-istorja tal-Europa u naturalment spiċċa bis-sentenza ta' fetwa l-ilna bħala l-identità ta' Malta Maltija. Nirringrazzjakom ikbulna, nirringrazzja lill Aziz Direttur tiegħu illi għamel daw l-aħħar sitt minuti jgħidli għala. Nirringrazzjak Emerson Royal Joy Vella. Jiena, emi bezz jjena neringrazzjakom sa kam l-taw għal-edizzjoni oħra ta' kullħat jajt li jinstema kull-nar ta' ħamis fid-disa ta' bil-lejl u jir-repeti il-sibt fil seba nofs il-ħattu t-tnejn fid-disa fuq l-IPTV ta' għana u fil-Youtube sa kam l-taw. Is-slim.